Bernard Grech qal li ħagost li l-Partit Laburista illi kjalu dak li kellu jkun id-dokument ta' qabel il-budget tal-PN. Waqt li wieġeb mistoqsijiet ta' One News f'konferenza tal-aħbarijiet, eżatt wara r-replika li għamel għal-budget tas-sena d-dieħla, il-kap tal-oppożizzjoni prova jbenġilha wara li ġie żvelat dak li hu stess ma rridx jippubblika fl-ewwel lok. Dokument li internament fih dan il-Partit Nazzjonalista stess indikawlu li m'għandux biżżejjed sugu. Mela ħaġa jiena ħadd gost illi id-dokument intern tagħna spiċċa fidej il-Labor. Kien il-Partit Laburista li tnejn wara nofsinhar ippubblika dan id-dokument sensittiv ukoll miżud bl-iżbalji wara li nħareġ minn xi ħadd fiċ-ċirku tal-kap stess. Dokument li nkiteb minn Grech innifsu bl-għajnuna ta' 6 esponenti oħrajn iżda li qatt mara d-dawl tax-xemx wara li l-Partit Nazzjonalista għażel li ma jħorġux kif qalulu internament minn esperti li ġew ikkonsultati. B'dawn jikkritikaw id-dokument u saħansitra rimarkaw li hu nieqes mis-sustanza. Madankollu, il-Kap Nazzjonalista prova jbenġilha li l-lik minn ħdanu kienet xi ħaġa pożittiva għax issa skontu hekk se jkun jista' jkompli jiżviluppa, avolja kellu jippubblika xhur ilu jew almenu qabel tħabbar il-budget. Ma jimpurtax dak id-dokument li aħna se nkomplu niżviluppaw għaliex huwa dokument li aħna qegħdin inkomplu niżviluppaw. Sa dan it-tant, il-medja indipendenti innotat ukoll il-negattività tal-Kap Nazzjonalista fir-reazzjoni għall-budget tas-sena d-dieħla. Fil-fatt, it-tnejn filgħaxija stess u ġie mistoqsi biex jsemmi 3 miżuri mill-budget li jaħseb li huma tajbin. Bi Grech lanqas biss kien kapaċi jsemmi imqar waħda. Jekk tisma' lilek u lilkom titkellmu fuq il-budget u ma tkunx smajt il-budget, taħseb li l-budget kitbu x-xitan. Għaliex jitkellem fuq gvern li jrid jgħattan u jakkes il-Maltin u ma jridhomx jgħixu kuntenti, il-verità mhijiex hekk. Tista' almenu issemmi 3 miżuri li taħseb li ġenwinament huma tajbin f'dan il-budget għax kien hemm ħafna miżuri li anke jekk ma semmew ġodda tħallew li huma tajbin ukoll. Imma l-kwistjoni mhijiex dik, Mark, il-kwistjoni mhijiex ta' x'għandu tajjeb